Id-dizzjonarju popolari u rinomat mad-dinja kollha, Oxford English Dictionary, għadu kif żied 4 kliem li ġejjin mill-Malti bħala parti mill-aħħar aġġornament li ġie ppubblikat f'Jannar, dan kif id-dizzjonarju ta' Oxford għandu selezzjoni kbira ta' kliem li ġejjin mill-pajjiżi jew minn fost popli li jitkellmu bil-lingwa Ingliża, tant li żdiedu kliem varji ġej mill-Ġappun, il-Korea t'isfel u anke l-kontinent Afrikan. Fil-każ ta' Malta kien hemm 3 kelmiet li żdiedu mill-Oxford English Dictionary kif ukoll frażi partikolari. Pastizzi hija waħda mit-3 kelmiet li żdiedu fl-aħħar reviżjoni ta' dan id-dizzjonarju u tirreferi għal kultura kulinarja ta' Malta li nfirxet ukoll f'pajjiżi oħrajn bħal Kanada u l-Awstralja. Imbagħad hemm il-kliem għaljotta u bigilla. Anke dawn żdiedu fid-dizzjonarju Ingliż bir-riżultati li se jiġu esposti għal miljuni kbar ta' persuni li regolarment jużaw dan id-dizzjonarju. Kemm pastizz kif ukoll għaljotta għandhom oriġini minn sqallija u l-istorja tagħhom flimkien mal-bigilla hija spjegata f'dan id-dizzjonarju. Intant il-frażi Maltese English ġiet inkluża wkoll fl-Oxford English Dictionary. Din tirreferi għal kliem li mill-Ingliż jieħu forma Maltija jew anke kliem Malti li jieħu sura Ingliża. Bid-dizzjonarju stess jgħid li dan il-Maltese English għandu eruq li jmur lura għas-sena 1878.